Is-San Kristan. Da sek ġejta. Serina l-arċipret. U grazzi għajlu tas-servizz li dejjem ġejta u dejġu tal-ħalli. Kapitlu ta' aktar minn nof seklu jingħalaq fl-aħħar tas-sena fil-qalba ta' Żurieq. Stationery li minnu għaddew ġenerazzjonijiet ta' tfal, kbar u żgħar, ġenituri u nanniet jixtru kull xorta ta' affarijiet mill-labsijiet, gomom, pitazzi sa' kull tip ta' ġugarel f'kull żmien tas-sena mill-bidu tal-iskola sal-miliet u lajt. Kif wasaltu għalija din il-ġurnata? Di. Jiena, x'issa bil-pensjoni? Jiena pensjonanta. U inti rid? Issa bil-pensjoni. Fetaħ il-ħanut hu Kristina u Rita, Ġanni Tonna fi Żurieq magħrufa bħala Talixxu. Kien fost sebaħwa, Ġanni Talixxu miet ftit snin ilu. Kien il-mimmi tajnejn ħutu l-oħra kollha bniet. Wara li miet kompli toħtu Rita u Kristina tagħti daqqa titsew. Xi tfisser il-ġurnata llum għalik? Dwejja. Għaliex? Qed nemmissi għan-nies. X'kien? Esperjenzi kellhom bil-bosta. X'kienu l-isbaħ esperjenzi tagħkom hawn? Naħseb esperjenza sabiħa minn dawn Man-nies, man-nies. Għextu man-nies? U nies għexu magħna. Ħanut xkejken tefa' ta' ġebla bot mill-posta l-antika l-Knisja u Lassa. Ma setax ma jkunx beżel, baqa' beżel u jridu in-nies sal-aħħar. Imma baqgħu ifittxukom in-nies. Ejwa. U issa qed induna kemm vera ġew ifittxuna. Dik. Dejjem ġejjin. Mhux rigali u affarijiet tal-iskola biss. U żmien il-World Cup kiju kulħadd ipartat il-kupuni. Kupuni. Kulħadd jistenna biex impartu l-kupuni. Bilkemm stajna niċċaqalqu fil-ħanut żgħir ta' Ġanni Talixxu fl-aħħar ġurnata miftuħ. Ħafna ġew iselmu tal-aħħar lill-aħwa tonna, nanniet u liedhom u ulied u liedhom. Ħatalqu għax? Rita pensjonanta u għajiet. Ekku. Irrid nieħu. Sepoħti, le aħti kbira. Nieħu sepoħti. Dema ma naqsitx, in-nostalġija tħossal aktar meta jingħalaq kapitlu li tkun tal-snin twal.